I had a dream the other night. Dal periodu ġejna mill-klubin nagħmlu xi ħaġa li mhix da' sakrifiċċju li noħdu d-dar li nżommu distanza bejn persuna oħra għaliex bekk inkunu qed nevitaw li jekk hemm persuna li għandha l-virus ma jgħatix għall-persuna oħra u ma jkomplix jinxtel. Li mhix ħaġa da' sakrifiċċju meta tikkumpara ma' dak li qed jagħmlu t-tobba, ma' dak li qed jagħmlu l-pulizija, dawk li qed jiżguraw li min għandu jkun id-dar ikun id-dar. U għandhom huma l-frontliners li għandhom l-ikbar biċċa xogħol u hemm oħrajn li qed jieħdu deċiżjonijiet importanti kuljum biex jiżguraw il-numri fir-rigward tal-coronavirus f'pajjiżna jkunu żgħar kemm jista' jkunu. Allura nkomplu nħeġġiġkom biex tkunu ftit disciplinati, jew nkunu kollha kemm aħna disciplinati, nagħmlu ftit sakrifiċċju biex jekk allegri dan il-perjodu ma jdumx. Forsi veru ħajkbrilna ftit ċarna, jew forsi qed nikbru ftit fil-biss biex qed niklu ħafna, però qed jikber ukoll ir-rispett ta' bejnietna u jalla nkunu dejjem hekk. Ejja, ħalli noħorġu minn din il-biċċa xogħol fl-imkien. I wanna live.